Rapport Aġenzija tal-Unjoni Ewropea juri li l-Maltin huma l-aktar fost il-popli Ewropej li jħossu li l-għajnuna tal-gvern waqt pandemija marretant minn l-aktar kien jeħtieġ. Ir-rapport ta' Eurofound, il-Fondazzjoni Ewropea għat-titjib fl-għajxin u fix-xogħol, juru wkoll il-poplu Malti Wawċi huwa wkoll it-tieni l-aktar pajjiż fost il-popli ta' 27 stat membru li jħoss li l-miżuri ta' għajnuna huma ġusti, faċli biex tgawdi minnhom u magħhom hemm marbuta regoli trasparenti u ċari. Dan ir-rapport ħareġ fi sfond li fil-bidu ta' din is-sena il-Gvern kien ħabbar l-estensjoni tal-Covid Wage Supplement. Il-Gvern kien qal li l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi se tasal lil min hu l-aktar milqut mill-pandemija. Fost dawn kien hemm negozji li jaħdmu fis-settur turistiku fosthom stabbilimenti ta' divertiment u bars. Intant skont ir-rapport tal-Aġenzija Ewropea imbagħad għandek il-Ġermanja fejn il-poplu ta' dan il-pajjiż huwa l-inqas li jħoss li l-miżuri ta' għajnuna waqt pandemija jaslu għand min l-aktar jeħtieġ. Dan ir-rapport huwa wieħed riċenti jirrigwardja din ir-rebbieħa fejn tidħol il-fiduċja fil-vaċin għal COVID-19 imbagħad il-poplu Malti Wawċi huwa t-tielet l-aktar poplu fl-Ewropa li jixtieq jieħu t-tilqima. Sal-bidu ta' dan ix-xahar nofs il-popolazzjoni adulta kienet imlaqma kompletament u kważi 3/4 tal-istess popolazzjoni ħadet imqar doża waħda tal-vaċin għal COVID-19. Dan it-tragward importanti wasal ukoll wara li l-ġimgħa l-oħra Malta saret l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li laħqet l-immunità għall-virus tal-COVID-19.